Il-Malta Trust Foundation nedit programm li jgħin jipprovdi impjiegi ta' sosten għal żgħażagħ żvantaġġjati biex jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa wara nofsinhar fejn il-Fondazzjoni ffirmat 3 ftehimiet mal-Fondazzjoni Gazan u l-Fondazzjoni Melita. Il-Malta Trust Foundation issieħbet ukoll mal-YMCA u l-Federazzjoni Nazzjonali Maltija tal-ħbieb u l-istudenti ta' Don Bosco biex tipprovdi appoġġ u servizzi ta' mentoring liż-żgħażagħ fil-programm. Iċ-chairperson ta' Trust Foundation Mary Louise Colero Preka qalet li dan il-ftehim se jkun strumentali għaż-żgħażagħ Maltin u Għawċin. Aħna nittamaw li bis-saħħa ta' dal-programm ikun hemm dawn iż-żgħażagħ li tassew jaċċessaw għad-dritt tagħhom tax-xogħol. Dritt li huwa dritt fundamentali tal-bniedem mhux vera li naħdmu. Jekk wieħed jaċċessa mbagħad għad-dritt tax-xogħol dak ifisser ukoll qed jikseb dinjità f'ħajtu. Iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Gazan, Joe Gazan, għalli dan il-ftehim se jħalli impatt soċjali pożittiv biex jappoġġja individwi, gruppi soċjali u organizzazzjonijiet vulnerabbli. Għala para Gazan Foundation importanti għalina għax qegħdin nikkooperaw ma' ditti oħra biex ngħinu il-nies li huma żvantaġġati u għandhom problema biex isibu x-xogħol biex isibu x-xogħol u d-dignità tal-ħajja. Min-naħa tagħha iċ-chairman tal-Fondazzjoni Melita, il-professur Tanja Samud Bonnici, spjegat li l-Fondazzjoni temmen li dan il-ftehim se jagħmel differenza reali mhux biss għall-individwi li jibbenefikaw direttament mill-iskema, iżda wkoll għal dawk ta' madwarhom.